Insemilkom dan huwa l-aġġornament tas-sija u nofs. Żewġ tirġiel mietu dan il-lejl f'ċirkustanzi differenti. Fl-ewwel każ raġel barrani residenti fiċ-ċentru miftuħ tal-Marsa miet wara li ttajjar minn karozza fit-triq għal Domoro fil-Marsa stess. L-inċident seħħa l-ħabta tal-kwarta. Il-vettura kienet misjuqa minn żagħżugħ ta' 28 sena minn Santa Venera. F'każ separat fit-8:30 tal-bieraħ filgħaxija l-pulizija kienet infurmata li raġel Skoċċiż weġġa wara li kien miexi fit-triq l-imsell San Pawl il-Baħar fejn jidher li dan waqa' meta prova jitla' bankina. Għalkemm il-kundizzjoni tiegħu meta ttieħed l-isptar deret li kienet stabbli, matul il-lejl l-anzjan qaleb allar u miet aktar kmieni llum. Il-Partit Laburista qed jistenna budget għaqli li jista' jgħin il-familji u n-negozji u jistenna wkoll onestà u trasparenza fit-tmexxija ekonomika. Dan ħareġ minn konferenza tal-aħbarijiet indirizzata dalgħodu mill-Partit Laburista dwar x'qiegħda tistenna l-oppożizzjoni mill-budget li ser ikun ippreżentat mill-Gvern nhar it-Tnejn. Intqal li l-Partit Laburista jistenna li l-budget 2012 ma jippermettix biżiet aktar fuq il-familji u n-negozji. Ingħad li l-Gvern għandu jagħti każ ta' twissijiet tal-Unjoni Ewropea u tal-Aġenzija Internazzjonali ta' Kreditu filwaqt li ħares lejn ir-rapport tal-Awditur Ġenerali li juri n-nuqqas ta' għal fit-tmexxija. Dirizzaw din il-konferenza tal-aħbarijiet il-kelliem ewlieni Laburista tal-Finanzi Carmen Uvella, il-kelliem ewlieni għall-iżvilupp ekonomiku Charles Mangione u l-Ewroparlamentari Laburista il-Professur Edward Cicluna. Tliet kapijiet eżekuttivi ta' tliet kumpaniji ewlenin f'Malta, il-Playmobil, Trelleborg u Tolly Products taw twissija mill-aktar ibsa lill-Gvern li jekk ser ikompli jimponi l-piżijiet fuq l-industrija Maltija ser ikun diffiċli ħafna lihom illi jespandu u li jsir aktar investiment f'Malta. F'intervista fuq il-ġurnal The Times stqarrew li huma qegħdin f'battalja kontinwa għaliex l-ispejjeż imposti mill-Gvern qegħdin jirrenduhom mhux kompetittivi u dan jista' jwassal biex dawn l-investimenti jitilqu mill-pajjiż. Iċ-ċentru tal-Loti tad-Demm jappella biex kull min jista' jagħti d-demm peress li hawn domanda qawwija u nuqqas serju u kritiku ta' demm. Iċ-ċentru qal li hemm bżonn li dan in-nuqqas jiġi innutat minn kulħadd u jiġi indirizzat b'mod immedjat minn kull min jista' jgħin. Għaldaqstant kull min huwa b'saħħtu u mitlub imur iċ-ċentru tal-Loti tad-Demm fi Gwardamanġa ħdejn l-Isptar San Luqa. Is-sitwazzjoni ta' riserva ta' ħut mill-gruppi tad-demm ili baqa' ħażna ta' ġurnata biss u hemm il-possibilità li nhar it-Tnejn li ġej ikunu kkanċellati l-operazzjonijiet jekk is-sitwazzjoni ma titranġax bejn illum u għada. L-Italja llum tista' tersaq pass ieħor eqreb ta' stabilità ekonomika b'vot kruċjali fil-Parlament. Wara li l-bieraħ is-Senat approva pakkett ta' miżuri ta' awsterità, illum ikun imiss lill-Parlament biex jaċċetta dawn il-miżuri. Il-Prim Ministru Berlusconi qal fl-aħħar jiem li jekk dan il-vot jgħaddi huwa jkun qiegħed jirreżenja mill-kariga u mhux mistenni jerġa' jikkontesta. Biex immexxi l-Gvern fi żmien li ġej, mistenni jidħol Mario Monti, ex-Kummissarju Ewropew, dan bajnuna ta' qatt ta' esperti tekniċi. B'hekk ġena fit-tmiem ta' dan l-aġġornament miġdiet magħkom fil-5:30 b'aġġornament ieħor tal-aħbarijiet. It-temp mistenni jkun pjuttost imsaħħab bħal bit tax-xita li jistgħu jkunu birrat f'xi nħawi kultant. Il-viżibilità tajba minn barra f'xi ħalbit tax-xita, riħ moderata ftit qawwi mill-Grieg it-Tramuntana, kultant ikun ftit qawwi għal qawwi li jdur mill-Grieg il-Lvant. Baħar moderat li jsir qawwi għal ftit ħin, b'imbagħad baxx għal moderat mill-Grigal li jsir moderat mill-Lvant. L-ogħla temperatura 20 grad Celsius, l-anqas 14 grad, temperatura tal-baħar 22 grad, l-indiċi UV 3.